Yasmin Kuimizakis, magħrufa aħjar bħala June, hija produttriċi tal-mużika u mużiċista hija stess. Fir-rokna li jmiss, tkellimna ma' Yasmin dwar il-kanzunetta Orqod u dwar xogħol ieħor bil-sinna. Għax sar il-ħin u kellek ġurnata minn Orqod hija kanzunetta dream pop, electronic u hija fuq il-ħolm u żewġ star-crossed lovers li ma jistgħux ikunu flimkien. Meta ktibt Orqod dak iż-żmien kont ngħix Londra u bażikament kont għaddejja minn xi żmien naqra ħażin u kont poġġejt u ġast ktibt il-kanzunetta bil-Malti li hija l-ewwel diska li ktibt bil-Malti fil-verità. Kont nikteb l-Ingliż xi 8 snin u kont poġġejt u Orqod kienet ħarġet vera naturali. Ma kienitx għażla illi nikteb bil-Malti, nħoss li ħarġet vera naturali. U infatti għalhekk kien nixtieq illi meta nikteb bil-Malti ma nisforzaħħiex. Kelli reazzjoni tajba ħafna, speċjalment mill-barranin ukoll għax jiena qiegħda fuq record label Amerikana u ħarġet fuq di record label, so semgħu ħafna barranin, ħafna Amerikani u ħafna nies fl-Ewropa u batuli ħafna barranin li għalkemm ma fehmux eżatt fuq xi id-diska xorta missithom u saqsewni pereżempju għat-translation u hekk. So in ġenerali kelli reazzjoni tajba ħafna anki lokalment, jiġifieri kuntenta ħafna bir-reazzjoni. Nimxu l-qudiem għax hekk hemm bżonn u m'hemmx mod ieħor. Nimxu l-qudiem għax hekk hemm bżonn u m'hemmx mod ieħor. Il-lingwa u anke l-mużika taqadna ħafna flimkien u speċjalment għax ma tantx daqshekk nies fid-dinja li jitkellmu bil-Malti, so illi għandna kanzunetti bil-sinna hija ħaġa sabiħa ħafna naħseb u importanti biex taqadna flimkien. U anki għall-barranin hija ħaġa sabiħa li jarawna nagħmlu għandna l-arti tagħna, l-mużika tagħna, l-kanzunetti tagħna bil-Malti. Ġa ktibt naqra oħra bil-Malti u nixtieq nikteb iżjed, żgur se nikteb iżjed. Il-ħaġa li bħal-met l-ewwel ma rridx nisforza għax inħoss li joħorġu iżjed mill-qalb meta impoġġi u l-kanzunetti joħorġu naturali. Il-sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.